Il-Kumitat tal-Assoċjazzjoni għall-Imħallfin u l-Maġistrati esprima tħassib tiegħu li fuq il-midja u l-midja soċjali qed ikun hemm kritika inġusta ta' deċiżjonijiet tal-qrati u anke personali. F'laqgħa mal-President ta' Malta f'San Anton, il-Kumitat qal li waqt li jemmen li kull deċiżjoni għandha tkun soġġetta l-iskrutinju u kritika tal-pubbliku, min-naħa l-oħra esprima tħassib bi kritika minn nies illi m'għandhomx għarfien tekniku ta' dak li jkun deċiż. Għalhekk qal li ntalbet l-għajnuna tal-President biex tissensibilizza din il-problema b'kampanjja edukattiva. Il-Kumitat stqarr ukoll li għandha tkun il-Presidenza li sservi ta' intermedjarju biex titrasmetti l-ilmenti u tħassib tagħha lil ferat l-oħra tal-Istat. Dan biex ma tiġix kompromessa l-integrità tal-ġudikatura. Il-Kumitat appella wkoll biex jibda jitħaddem mekkaniżmu biex deċiżjonijiet kostituzzjonali li jkunu jiddikjaraw liġi illi tkun qed tikser il-Kostituzzjoni jiġu riflessi fil-liġi. Dwar il-metodu tal-ħatra tal-ġudikatura, il-Kumitat saħaq mal-President l-awtoritajiet jassiguraw li jsiru l-arranġamenti biex il-Maġistrati ma jibqgħux jitqisu inferjuri għall-Imħallfin fost oħrajn fejn jidħol protokoll. Saret ukoll proposta biex il-President tiltaqa' mal-imħallfin irtirati u mal-Kamra tal-Avukati. B'reazzjoni għall-osservazzjonijiet tal-President, il-Kumitat tal-ġudikanti qabel ma' kampanjja edukattiva fost in-nies dwar kif jaħdmu l-qrati biex jimla l-vojt edukattiv li jeżisti fil-mument. Intqal li għandu jkun hemm ukoll żjajjar frekwenti kemm minn skejjel fil-qrati kif ukoll fi skejjel. Il-Kumitat laqa l-istedina li jkun hemm laqgħat oħrajn mal-President kif kien isir qabel peress li dawn kienu ta' siwi biex setgħu fost oħrajn jsiru tibdiliet tal-aħjar fil-kundizzjonijiet tal-ġudikatura.